Ir-rapport ta' due diligence dwar il-kandidati għat-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista huwa wieħed li lanqas jinkludi l-konklużjoni li turi jekk Bernard Grech u Adrian Delija humiex idonji biex jikkontestaw għal kap tal-Partit Nazzjonalista. F'konferenza tal-aħbarijiet il-President tal-Partit Laburista Ramon Attard innotat kif żewġ paġni biss mir-rapport huma dwar Bernard Grech u l-kumplament huwa dwar Adrian Delija. Qalet li dan huwa rapport zbilanċjat li huwa bbażat biss fuq rapporti tal-medja u fuq l-ebda dokumenti konkreti. Dan hekk kif ir-rapport jipprova jitfadel l-ikraħ fuq Delija mingħajr ma jasal li jiskwalifikah. Ir-rapport ta' due diligence fih dan il-Partit Nazzjonalista jammetti stess fl-istess rapport li ma kellhomx biżżejjed li l-Kummissjoni ma kellix biżżejjed ħin u riżorsi sabiex tagħmel konklużjonijiet appropjati. Tant kemm hu hekk li lanqas biss fih konklużjoni li jiena rajta ovvja però mhix qiegħda fir-rapport jekk Bernard Grech u Adrian Delija m'għaddewx mid-due diligence test jekk mhumiex idonji għal pożizzjoni ta' kap ta' partit u kap tal-oppożizzjoni. Qarret li b'dan ir-rapport il-membri tal-Partit Nazzjonalista ma jistgħux iserħu rashom li b'kandidat jew ieħor bħala kap l-istorja mhux ser tirrepeti ruħha. L-Europarlamentari Laburista Alex Agius Saliba spjega kif dan ir-rapport juri kif issa l-Partit Nazzjonalista għandu żewġ kandidati li t-tnejn li huwa konfermat li evadew it-taxxa b'rapport stess ta' due diligence mill-Partit Nazzjonalista. Innota wkoll kif ir-rapport stess iddikjara kif Bernard Grech innifsu naqas milli jippreżenta d-dokumenti kollha neċessarji sabiex tkun tista' tingħata stampa ċara dwaru u għalhekk beda jaħbil il-partit li qiegħed jaspira li jmexxi. Hija ħasra kbira illi partit illi huwa l-partit tal-oppożizzjoni f'dan il-pajjiż spiċċa f'din is-sitwazzjoni illi l-eluf ta' tesserati illi għandu spiċċaw ma jistgħux jażlu kap illi huwa deċenti li fl-aħħar mill-aħħar jirrappreżenta il-messaġġ illi l-Partit Nazzjonalista ta' kuljum qiegħed jipprova jmexxi l qudiem il-messaġġ ta' trasparenza u kontabilità. Għandna ġiex kandidati illi t-tnejn illi huma m'għandhom l-ebda kredenzjali illi jitkellmu fuq governanza tajba, fuq trasparenza, fuq kontabilità. Agius Saliba kwota mir-rapport tal-Bord tal-Esperti u kif dawn qalu li Bernard Grech ma tax id-dokumenti kollha meħtieġa biex tkun tista' titfassal stampa ċara dwaru. Innota wkoll kif Adrian Delija wkoll għandu ħafna l xi wieġeb hekk kif dan ir-rapport imexxi l qudiem numru ta' allegazzjonijiet fil-konfront tiegħu.